Il-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali se jilqa' proposti mill-privat dwar bini ta' units ġodda għal housing soċjali. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Mari-Luis Colheiro Preca ħabbret li din ser tkun l-ewwel fażi biex tinħoloq diskussjoni mas-settur privat sabiex issir riġenerazzjoni ta' żoni urbani, żvilupp ta' art tal-awtorità bilan li jinbnew djar affordabbli kif ukoll jiġu identifikati akkomodazzjoni vojta eżistenti li jistgħu jiġu użati. Fil-ġimgħat li ġejjin se jsir profil ta' 3300 applikant li għadhom fil-waiting list, dan biex wieħed jifhem aħjar x'inhu jwassal għat-talba ta' social housing. Qed nagħtu stedina lill-settur privat biex ikun kreattiv għaliex hawnhekk fuq din-naħa hawn gvern li lest ikun imsieħeb mas-settur privat mhux biss biex is-settur privat jagħmel il-profitt imma wkoll biex is-settur privat iħossu gburi li qed ikun ukoll spalla għal dik li hija solidarjetà soċjali f'pajjiżna. Il-Ministru Colheiro Preca spjegat li l-Gvern Laborista wired awtorità ta' djar bdejn u deficit kbir. Għalhekk qalet il-Ministru għandu jkun hemm pjan biex jibqgħu jkunu mejjuna il-vulnerabbli. Dan fl-istess ħin li ma jibqax jitabba daqshekk pis lill-awtorità. Il-Ministru qalet li l-iskema kiri mill-amministrazzjoni preċedenti irrovinat l-awtorità tad-djar. L-awtorità kriet 400 appartament li għal kull wieħed kienu jitħallsu minn 375 euro sa 400 euro fix-xahar. L-inkwilini kienu marbutin għal 10 snin u wara jkollhom jitilqu mir-residenza apparti li ma jkunux f'qagħda li jixtru. B'din l-iskema l-inkwilini kienu jħallsu 80 euro fil-waqt li l-kumplament kien jitħallas mill-awtorità. Hija tenniet li din l-iskema mhijiex sostenibbli. Biss ma ħassibx sostenibilità finanzjarja għall-awtorità ta' djar imma laqqas qed jagħti rispett lil dal-familja 400 familja li għandhom kuntratti għal 10 snin u wara irridu nsibulhom l-alternattivi u allura se jkollna displacement anke ta' familji. Din is-sejħa għal proposti se tibqa' miftuħa sal-21 ta' Frar.